Inqas minn 24 siegħa wara li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil u l-viċi kap tiegħu Mario De Marco ċaħdu l-involviment ta' De Marco f'kumpanija barra minn Malta, www.com.mt żvela id-dokumenti li juru kif De Marco huwa involut b'ruħu ġismu f'kumpanija reġistrata Ċipru. Id-dokumenti żvelati wrew iswed fuq l-abjad kif Simon Busuttil gideb fuq xarabank biex jiddefendi l-viċi kap tiegħu. Il-kumpanija Twinkle Day Limited iġġib b'mod ċar ħafna l-isem ta' Mario De Marco bħala direttur u faċċjat b'dan mill-ġurnalisti Simon Busuttil kellu jammetti. Iddefenda l-gidba billi qal li din kienet iddikjarata. Inta tiċħat li Mario De Marco huwa involut f'kumpanija f'Ċipru, ġifieri tistrieħ mad-dikjarazzjoni ta' Mario De Marco? U huwa direttur f'kumpanija f'Ċipru u din hija ddikjarata fid-dikjarazzjoni tal-assi. Waqt laqa politika f'Għawdex, il-Prim Ministru innota l-ipokrezija ta' Simon Busuttil. Jew ma dan jekk ikollok kumpanija barra, korrott int. Mussew. U jien meta qedlu dawn kienu ddikjaraw għall-kumpanija. U li x'għandu x'jaqsam li tiddikjara. U jien semmejtlu lil-Dr. Mario De Marco, mill-ġdid mhux qed nallega li għamel xejn. Skorrett, imma hu qed jgħid jekk ikollok kumpanija barra, qed tagħmel xi ħaġa ħażina. U għedlu Dr. De Marco huwa involut f'kumpanija barra. U qal mhux veru ċaħada. Għala żewġ affarijiet. Dalgħodu biddilha. Il-Prim Ministru Joseph Muscat wera biċ-ċar li l-każ ta' De Marco mhux iżolat u Simon Busuttil aħjar jiċċekkja madwaru. Jien qedlu anke inti għandek u semmejtlu wieħed minnhom ma semmejthomlux kollha. Wieħed minnhom ħalli sewwa jagħmel joqgħod jiċċekkja ħajjiċċekkja l-oħrajn ukoll. Jiċċekkjahom sewwa l-oħrajn kollha.